Silenzju assolut mill-Prim Ministru Joseph Muscat meta waqt attività politika fil-każin Laburista tal-Marsa baqa' ma ddikjarax jekk il-gvern tiegħu u se jkun qed jipproteġi lit-tarbija fil-ġuf. Dan minkejja stedina mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija biex jagħmel dikjarazzjoni ċara bħalma għamel il-Partit Nazzjonalista jiġifieri li hu favur il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf, protezzjoni li l-gvern ta' Muscat irid ineħħi minn liġi eżistenti. Fl-istess attività politika, il-mexxej Laburista konferma l-ħsieb ta' ħafna li l-gvern jalef lil ta' fuq u jistenna li l-fraq jinżel taħt. U għal dan fl-istess nifs li kienet jikkommenta dwar kemm sejra tajjeb l-ekonomija u kif skontu minna qed igawdi kulħadd. Għaliex aħna mhux biss nalfu lil ta' fuq u nistennew li l-fraq jinżel taħt. Nagħmluh dak. U fil-waqt li qal li dan il-gvern ma jitfax il-problemi taħt it-tapit, spjega kif numru ta' persuni għadhom bla xogħol għax huma unemployable, jiġifieri mhux kapaċi jaħdmu. Dwar l-immigranti irregolari, Muscat għamel dikjarazzjoni bil-kontra ta' dak li għamel ftit ta' snin ilu, għax fil-waqt li fil-leġislatura li għaddiet kien ipprova jimplementa l-pushback, issa qed jgħid li l-immigranti irregolari m'għandhomx jitkeċċew mill-pajjiż. Mhux għax jaħseb li l-pushback iperikoluża l-immigranti, iżda għax skontu ma nsibux min jagħmel ix-xogħol li jagħmlu huma. Pajjiżna għandu bżonn il-barranin. Jien min jgħid li nkaċċuhom il-barra, buli mhux hekk nkaċċuhom il-barra, mhux hekk naqbdu vapur u nkaċċu kulħadd il-barra mela tajjeb. Mbagħad ix-xogħol li jagħmlu dawn il-persuni naraw ma ħajku qed jagħmlu. Dwar kwistjonijiet lokali, Muscat għamel referenza għad diffikultajiet li qed jiltaqgħu magħhom il-Marsin u residenti ta' lokalitajiet fil-qrib. Innota kif l-aħħar ġimgħat kien hemm żieda fl-infurzar fit-toroq minn pulizija u uffiċjali oħra. Madankollu nesa jfakkar fil-pressjoni li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tefa' fuq il-korp tal-Pulizija u fuq il-Ministru Michael Farrugia biex l-infurzar jiżdied wara li mara l-arrieda fl-assa tal-Pulizija fil-Marsa u saba magħluqa.